Il-ħaddiema tad-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali ilhom madwar xarejn jiġbru jittestjaw kampjuni għal żewġ tipi ta' batterju biex jiżguraw li l-kwalità tal-ilma baħar hija tajba l-lawm. Il-kampjuni jinġabru kull ġimgħa minn 87 post madwar Malta u Għawdex. Fenomenu naturali wassal biex l-ewwel riżultati ta' dan l-istaġun urew diversi bajjiet bi stat klassifikat bħala fqir jew suffiċjenti skont l-ammont ta' batterji li nstabu fih. Dis-sena sfortunatament kellna staġun bix-xita lej fil-pre-season u fil-bidu tal-bathing water. Allura effettwalna r-reżultati kif bdew joħorġulna. Ma bdewx joħorġulna accounts baxxi ħafna, kważi negligible, ta' E. coli u fecal streptococci. Għal-raġuni għalfej, għax bix-xita ir-runoff jispiċċa fil-baħar. Is-Sur Heidrin Bonello spjega li fattur ieħor li affettwa r-riżultati huwa l-pożizzjoni tal-bajja, b'differenza evidenti bejn inħawi rurali u oħrajn imdawra bil-bini. Fej ġeneralment ir-Riviera kun dejjem excellent u jkollha l-count żgħar ta' livelli baxxi ta' kontaminazzjoni jekk mhux negligible. Jista' jkollna counts naqra iktar għoljin mhux li neċessarjament ħajaqbżulek il-limits li ħatagħlaq, ferjas li jkunu iktar populated. Spjega li fi stanzi fejn il-livell ta' kontaminazzjoni jabżu l-limitu, il-bajja tingħalaq għall-lawm u ma terġax tinfetaħ qabel ikun hemm 3 riżultati tajbin wara xulxin. Ovvjament nel-frattemm nagħmlu l-investigazzjonijiet tagħna mad-dawra tal-bajja biex naraw x'jista' jkun il-kaġun ta' dik il-kontaminazzjoni li hemm fil-bajja. Issa l-pubbliku jista' jżomm ruħu aġġornat bl-istat tal-bajjiet kollha tal-lawm madwar il-Gżejjer permezz ta' sit elettroniku ġdid. Hawnhekk qed norikom il-bathing water points kemm il-pet friendly u kemm il-swimming ta' madwar Malta kollha. U hija very interactive, ġifieri hija fiha ħafna informazzjoni fejn jettejn il-pubbliku ġenerali fejn jekk jixtieq imur jom ikun jaf jekk għandu rasu misreħ il-bajja x'magħluqa. Id-direttorat iżomm ukoll il-pubbliku aġġornat bl-aħħar riżultati u żviluppi permezz tal-midja soċjali.